Din is-sena l-Partit Laburista għażel li jiċċelebra jum il-Ħelsien ġimgħa qabel il-jum propju ta' din il-festa nazzjonali u dal minħabba li l-ġimgħa d-dieħla pajjiżna jfakkar jum id-Doluri. Fl-isfond tal-monument tal-Ħelsien fil-Birgu l-Partit Laburista tella attività b'narrazzjoni tal-mixja li ħa pajjiżna sabiex kiseb il-Ħelsien. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat iffoka fuq il-ħtieġa ta' rwol ikbar tan-nisa fis-soċjetà tagħna huwa ddedika jum il-Ħelsien propju għal dan il-għan. Niddedika għal bżonn li l-moviment li qed nibnu flimkien ikun il-moviment femminista il-ġdid f'pajjiżna. Mhux il-moviment tan-nisa, imma moviment femminista. Illi għandhom jitlu fih kull mara u kull raġel illi jemnu fil-parteċipazzjoni, li jemnu fis-sem akbar, li jemnu li kull tifla u kull tifel li ħajjitwildu li għatfadlilhom jitwildu bil-mijiet u l-eluf tagħhom f'pajjiżna ħajkunu l-istess, ħajkunu ndaqs u ħajimxu il-qoddim flimkien. Semma l-viżjoni li kellu l-Perit Dominku Mintoff meta ħatar lil Agata Barbara bħala l-ewwel President mara. Issa jgħid Joseph Muscat pajjiżna jrid jieħu kull miżura possibbli biex in-nisa jkollhom ugwaljanza vera fl-oqsma ta' tmexxija u n-negozju. Biex in-nisa wkoll jieħdu d-deċiżjonijiet il-kbar f'pajjiżna u jkollna anke l-ambizzjoni li naraw l-ewwel Prim Ministru mara. Joseph Muscat qal li għandna nkomplu niksbu l-Ħelsien permezz ta' aktar drittijiet ċivili wara li nikkonvinċu lill-poplu li dawn huma meħtieġa. Dwar din il-festa nazzjonali Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista b'wiċċu minn quddiem ifakkar jum il-Ħelsien iżda fl-istess ħin ifakkar il-festi l-oħra fosthom l-indipendenza. Għaliex dawn iż-żewġ festi ma jistgħux jiġu ċelebrati f'iżolament. Viva l-Ħelsien, daqskemm minn qalbna ngħidu viva l-indipendenza. Għax huwa dak kollu illi jagħmilna Maltin u Għawċin. Huwa l-jigsaw puzzle tagħna illi jagħmilna poplu. Ma nistgħux ngħidu illi mexniex ġurnata mexna oħra. Ma nistgħux ngħidu li hemm ġurnata mingħajr oħra. Ma nistgħux ngħidu li hemm nofs poplu mingħajr in-nofs ieħor. Dwar dan tkellem ukoll deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Dr. Tony Abela li qabbel li ż-żewġ festi ma tewmin għalkemm mhux identiċi dawn it-tnejn ma jistgħux jagħmlu ħsara lil xulxin. Temm jgħid li filwaqt li l-indipendenza ġabet il-ħelsien politiku, il-ħelsien issiġilla dan kollu permezz ta' ħelsien politiku u ekonomiku.